sentejn oħra ħajkollna Brexit ħajseħħ. Kif għandu jaffettwa l-Malta? Tajjeb, ħażin? Brexit hija deċiżjoni politika li ħa l-poplu Britanniku għal raġuni ta' immigrazzjoni, imma illi kulħadd naħseb jaqbel illi se jkollha impatt negattiv, mhux biss fuq l-Ingilterra li se jkun, imma wkoll anke fuqna fuq Ewropew. Għaliex għandna qisu biex ngħidu hekk triq li se nibblukkaw, aħna konna nikkomunikaw b'mod ħieles, unjoni, u sa ma jkunx hekk. Ġifieri se nitilfu tnejn. Però bħala Malta, illi għandna l-lingwa Ingliża, li għandna l-istorja mal-poplu Ingliż, li aħna qrib tagħhom, li jifhmuna, se jkun vantaġġ għaliex jekk iridu jidħlu f'bieb minn ġobieb għall-Unjoni Ewropea u jridu jażlu pajjiż, Malta għal ċertu kumpaniji żgħar, eċetera, tkun attrajenti ħafna. M'għandhomx għalfejn joqogħdu jfissru jridu jippruvaw jinterpretaw il-liġijiet tagħna, jafuna il-negozju jsir iktar malajr u fil-fatt tarhom meta jaslu Malta b'ċertu entużjażmu. Jiena nilqa' hawnhekk ħafna delegazzjonijiet jiġu minn Ingilterra kollha bi prospetti li wara Brexit jixtiequ li jkollhom saqajhom fl-Unjoni Ewropea permezz ta' xi pajjiż. U allura f'dak is-sens Malta se tibbenefika.